Fit-tfittxija tagħna s-suċċess ekonomiku jista' jkun bilna ma' realtà inaċċettabbli li nħallu lil ħutna l-majtin f'kundizzjonijiet ħżiena ta' għajxien u pagi li bilkemm ikopru ġimgħa ħseb wara xahar. Fit-tfittxija tagħna s-suċċess ekonomiku jista' jkun li sfruttajna lil dawk li stedinna f'pajjiżna biex jaqdu l-bżonnijiet bażiċi tagħna u poġġejnihom f'kundizzjonijiet intollerabbli li huma ekwivalenti għal jasar. Possibbli li minn poplu kolonizzat sirna poplu kolonizzatur? Iva, aħna ħadna ta' dawn l-affarijiet kollha u għandna biex nistħu.